aktar fatti xokkanti mir-rapport Egrant li sar pubbliku wara deċiżjoni importanti li l-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia. Dan hekk kif mill-istess rapport joħroġ ċar kif l-esperti mqabbda mill-imħallef Aron Buġejja dak iż-żmien maġistrat sabu li kien hemm file bl-isem Egrant illi kien f'subfolder f'hard disk aktarx USB stick li kienet imqabbda ma' laptop. Dan il-file qatt ma nstab u għalhekk l-esperti ma jistgħux jikkonkludu x'kien fih. B'hekk issa qed ikomplu jikbru d-domandi dwar fejn tinstab din id-drive jew USB stick. Fi kliem sempliċi issa nafu li jeżisti file li fih informazzjoni dwar il-kumpanija Egrant. Iżda dan il-file la nafu fejn qiegħed u lanqas nafu x'fih, kif joħroġ ċar mir-rapport tal-inkjesta. Wieħed irid ifakkar ukoll li f'email li kien bagħat il-Panama lil Mossack Fonseca, Karċini ta' Nexja BT kien qalilhom li dwar is-sit tal-kumpanija Egrant ma kienx ser jagħtihom informazzjoni bil-miktub. L-informazzjoni kienet ingħatat permezz ta' Skype. Fatti li waslu għal konklużjoni waħda illi isem l-Ultimate Beneficiary Owner ta' Egrant tant huwa sensittiv li ismu ma jistax jinkiteb u meta jinkiteb jinżamm moħbi fuq USB stick biex ħadd ma jkun jista' jsibu. Nejn min-nies li żgur jafu x'fih dan il-fajl huma Karċini u Brian Tonna, iżda sal-lum baqgħu jiddefendu lil Klikka ta' Kastilja. Fatt ieħor li ħareġ mir-rapport sħiħ tal-inkjesta Egrant huwa li l-Prim Ministru kien jaf bil-kumpanija sigrita Hernville, il-kumpanija fil-Panama ta' Conrad Mizzi. Joseph Muscat kien jaf biha qabel ħarġet fuq il-medja u dan jirriżulta minn xhieda li ta' l-eks Ministru nnifsu fit-tweġibiet li ta' lil Aron Buġejja waqt ismih tal-inkjesta. Barra dan, ir-rapport jgħid li esperti maħtura mill-istess qorti ma analizzaw ebda email tat-tim maniġerjali tal-Bank Pilatus. L-esperti spjegaw lil qorti li l-emails tal-Bank Pilatus kienu fil-cloud u ma kellhomx aċċess għalihom. Għalkemm uħud mill-impjegati ta' Pilatus kellhom issejvjati fil-laptops tagħhom u dawn ġew eżaminati mill-esperti, dawn ma kienux jinkludu emails ta' uffiċjali għolja ta' Pilatus.